Proġett li l-għaddej sentejn wassal biex 416 l-infermier huma mħarġa biex joffru kura paljattiva fid-djar residenzjali tal-anzjani, kemm dawk tal-gvern kif ukoll f'faċilitajiet fejn il-gvern jixtri sodot. Dan it-taħriġ speċjalizzat ingħata mill-anzjanità attiva u kura fil-komunità bilan li l-pazjenti li jsofru minn kundizzjonijiet serji bħal kanċer, motor neuron disease, dimensja, apoplesija u mard respiratorju u tal-qalb jirċievu l-kura kollha meħtieġa fid-dar stess, kif spjega l-aġent deputat kap eżekuttiv Alex Gobi. Dawn ikunu jistgħu jgħinu u jagħmlu proċeduri relatati mal-kura paljattiva fid-djar residenzjali tal-anzjani. Bekk anzjani li jkollhom bżonn ċertu kura jkunu jistgħu jibqgħu fejn jgħixu ġewwa r-residenza tagħhom u ma jirrikorrux l-isptar. Mindu beda l-proġett irċevew kura paljattiva fid-dar residenzjali 64 pazjent waqt li mijiet ibbenefikaw minn servizzi ta' sostenn. Il-kura tinkludi trattament biex jiġu kontrollati sintomi bħal uġieħ, tuħ ta' nifs, dardir, aġitazzjoni u depressjoni. Dan kollu jsir bis-sjen ta' tim multidisciplinari li fih l-infermiera huma ħolqa importanti fl-imkien ma' professjonisti oħra pat-tobba, il-ġerjatri, il-carers, il-ħaddiema soċjali u d-diretturi spiritwali. Bħala parti mill-proċess ġew żviluppati protokolli u proċeduri waqt li tqassam pakkett b'tagħmir mediku speċifiku għal kull dar. Is-segretarju parlamentari Melkin Pola Ġuż Galja irrimarka li llum il-pajjiż għandu rekord ta' infermiera mħarġa biex jagħtu din il-kura sensittiva b'dedikazzjoni u professjonalità f'kull dar residenzjali għaliex enfasizza li l-kura paljattiva ma tingħatax biss fit-tmiem tal-ħajja. Il-kura paljattiva hija dik il-kura li mhijiex sempliċement li nagħtu fit-tmiem tal-ħajja. Dik hija tip ta' kura paljattiva ma mhijiex biss. Il-kura paljattiva hija kura li nieħdu ħsieb lil persuna f'dik il-marda jew kondizzjoni kronika li għandu li jaf twassal fl-aħħar mill-aħħar għall-mewt. Walek hija importanti li din ta' kura ma tingħatax biss l-isptar mhijiex hospital based imma community based. Il-Ministru għas-Saħħa Joe Janabela qal dan il-proġett hu marbut mal-Istrateġija Nazzjonali għall-Kura Paljattiva u assigura li l-Gvern jinsab impenjat ikompli jinvesti u jtejjeb is-servizzi tal-kura paljattiva favur il-pazjenti.